Il-kap nazzjonalista Bernard Grech jaf li qed jikdeb għax il-Gvern Malti ilu xhur f'arbitraġġ internazzjonali ma' Stewart Healthcare u hemm qed jagħmel il-każ tiegħu fl-interess ta' Malta. Dan itqal fi stqarrija mill-Partit Laburista b'reazzjoni għall-intervista li kellu Grech fuq Radio Knisja is-Sibt filgħodu fejn irrepeta l-kitba li l-Prim Ministru Robert Abela ma jridx jiftaħ kawża kontra Stewart. Il-Partit Laburista innota li tant danu minnu li l-Gvern Malti diġà rebaħ fl-ewwel stadju. Il-Partit Laburista innota wkoll li bl-istess mod qed jikdeb meta jgħid li nataw 400 miljun euro għal xejn meta jaf li fl-isptarijiet Kering Grech u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex eluf ta' pazjenti ġew ikkurati għal sena wara oħra. Tantu hekk li diġà kien spjegat kemm kien joħroġ flus għal dawn l-isptarijiet u issa l-Gvern qed iħallas biex imexxi s-servizzu fl-istess ħin fejn kien hemm nuqqasijiet qed jitlob danni fl-istess arbitraġġ internazzjonali temm jgħid il-Partit Laburista f'din l-istqarrija.